Hemm miktub, programm ta' tagħlim Bibliku imwassal lilkom mill-Komunità Malta Messjanika. Il-kellim tal-lum, Martin Stivala. Insemmilkom ħabib tiegħi u għal darb'oħra nilqakom f'dan il-programm Hemm miktub, programm imwassal lilkom mill-Komunità Malta Messjanika u l-Ministeru Ħosea 4-6. F'dan il-programm bħalma tafu aħna niddiskutu il-kelma tagħna fil-purità tagħha ġifieri nħallu il-Bibja tinterpreta il-Bibja u mhux il-bniedem jinterpreta il-Bibja. Għalhekk bħal dejjem ngħidulkom illi ara li jkollkom il-Bibja ma' ġembkom pitazz u pinna ħalli tkunu tistgħu tinżlu anke il-kwotazzjonijiet bibliċi li ntukom u tkunu tistgħu tistudjawhom u taraw li dak li qed ngħidulkom aħna qiegħed miktub u mhux qed nivvintawh. F'dina is-sensiela li ħanibdew illum bħal dejjem dan il-programm ħajkun ta' introduzzjoni u jista' jkun anke li ta' warajh għaliex tidher li hija introduzzjoni naqa' twila biex inkunu nistgħu naslu għas-suġġett u noħorġu il-punt li fuq ħanitkellmu. F'din is-sensiela ħanitkellmu fuq eżilju li l-poplu tagħna ilu għaddej minnu għal dal-aħħar 2730 sena u anke forsi aktar. U ħaniddiskutu fil-fatt dana is-sensiela il-qasma bejn iż-żewġ tidjar, il-qasma tad-dar ta' Ġuda mill-qasma tad-dar ta' Iżrael. U ħaniddiskutu kif spiċċaw fl-eżilju d-dar ta' Iżrael, eżilju li sissa dom qatt ma marru lura minnu u id-dar ta' Ġuda illi għamlet 40 sena fl-eżilju u kienet reġgħet marret lura ġewwa Iżrael. U llum it-tribu ta' Ġuda għadu hemmhekk. Fil-fatt it-tribu ta' Ġuda huwa it-tribu li għadu qed iżomm l-orakli tal-mulej, il-kelma tal-mulej, dik il-kelma li toħroġ minn ġo Iżrael għal fuq id-dinja kollha, dik fejn il-mulej jedinna li nies 10 minn nies minn kull nazzjon irdu jmorru u jaqbdu mal-ħwejjeġ tan-nies tad-dar ta' Ġuda u jgħidulhom għalmuna il-kelma tal-mulej, għalmuna l-istruzzjonijiet, għalmuna l-liġi tal-Alla, għalmuna it-Tora. U minn hemmhekk toħroġ il-kelma tagħha. Min-naħa l-oħra daw in-nies li għandhom il-kelma li ħajirċievu l-kelma tagħha mingħand it-tribu ta' Ġuda u għandhom il-Jaxua il-Messija ġo fihom iwasslu il-Jaxua lit-tribu ta' Ġuda. Għaliex din hija il-qasma, din hija l-istorja tal-Bibja kollha ħbib tiegħek ma tafux. L-istorja kollha mill-bidu sal-aħħar fil-Bibja hija illi t-tribu ta' Ġuda illi llum għandu l-orakli tal-mulej imma ma jemminx f'Jaxua l-Messija u l-10 tribujiet l-oħra li huma mferxa mad-dinja kollha li għandhom il-Messija imma bħalma ħanaraw f'dan il-programmi insew l-orakli tal-mulej, insew il-liġi tagħha, insew it-Tora. U allura Alla fl-immens tiegħu se jara kif se jagħmel sabiex il-poplu ta' Ġuda jgħaddi l-oraklu tal-mulej lil dawk li għandhom il-Messija u dawk li għandhom il-Messija jgħaddu l-Messija lill-poplu ta' Ġuda. Meta din isseħħ tkun qed isseħħ il-milja ngħidu aħna tal-Ġentili u mill-milja tal-Ġentili tisseħħ il-milja tat tribu ta' Ġuda da kollu ħanarawh fil-programmi li ġejjin. U meta jsir dan, allura ikun jista' mbagħad jibda iseħħ dak iż-żmien fejn daw iż-żewġ xhieda li diġà tkellimna minn fuqhom f'sensiela oħra ikunu jistgħu jibdu iwettqu x-xogħol il-kbir tagħhom il-qawmien spiritwali kbir li qatt ma rajna bħalu sabiex mbagħad ikun jistgħu l-Messija u jsib l-arusa tiegħu lesta u tkun tista' tispiċċa dina s-sistema f'din id-dinja li qed ngħixu nibdew ngħixu din id-dinja ma tkun dinja ġdida, sema ġdida u art ġdida. Ħanitkellmu f'dana il-programm fuq l-eżilju ta' dil-arusa adultera għaliex qed nidura arusa adultera għaliex bħalma tafu intom Iżrael il-poplu ta' Iżrael it-12 tribu kienu l-arusa ta' Alla. U meta Alla niżel fuq Sinaj u tom dik li aħna nsejħula il-liġi kien qed itihom dik illi bil-ludi hija magħrufa bħala il-ketuba. Il-ketuba li hija l-kitba ta' żwieġ. Alla jagħti il-kitba ta' żwieġ il-arusa tiegħu biex jiżżewwiġha u niftakru sew jekk intom issegwu l-programmi tagħna l-poplu Iżraelit kienu qalu iva kif qed jedinna l-mulej hekk nagħmlu. U minn dakinhar law iżżewġu lill-mulej u ħlief adulterju wieħed wara l-ieħor sal-lum ma waqafniex nagħmluh għadu għaddej. Imma
Tal-li kienu qed jgħixu f'adulterju, il-mulej għallhom tal-li intom dawartuġkom minni issa ħanxerritkom mad-dinja kollha. U dak li ġara 10 tribujiet ġew inferxa mad-dinja kollha u ż-żewġ tribujiet l-oħra ta' Ġuda u ta' Benjamin baqgħu jgħixu ġewwa Iżrael jgħozzu iħarsu l-orakli tal-mulej. U kif qed ngħidu l-10 l-oħra huma mferxin mad-dinja kollha. Dan jistgħmel lili u lilek parti minn dawk l-10 tribujiet. Jista' jkun li jiena jew xi ħadd li qed jismani huwa discendenti ta' xi ħadd minn Iżrael, ta' xi ħadd minn dawn l-10 tribujiet. Il-fatt li ma nafux min huma ma nistgħux nikkonfermaw, imma nafu li Alla fil-erf immens tiegħu jaf kollox u jaf il-kulħadd. Anke jekk maħniex mnislin mid-demm bħala mill-poplu Iżraelit, Alla fetħilna triq permezz ta' dak li Jaxua il-Messija għamel għalina fuq is-salib, fetħilna triq biex jekk maħniex aħna bid-demm Iżraeliti ma spiritualment ukoll nistgħu nkunu parti minn Iżrael. U biex tkun parti minn Iżrael tittaċċetta li Jaxua il-Messija bħala s-Sit u s-Salvatur tiegħek, temmen il-limit għalik u li qam mill-mewt u ma taqafx hemm, illa li inti temmen f'da kollu allura tagħżel bħalma ħanaraw f'dan il-programmi tagħżel illi issa timxi fit-triq tal-mulej. Tibda timxi fl-orakli tiegħu, tibda timxi mal-kmandamenti tiegħu. Bħalma dejjem nidulkom l-10 li huma mhux 9 bħalma ħafna jibritkaw għax jgħidu llum tas-sibt m'għadux jgħodd. Kollha għadhom jgħoddu, is-sibt għadu qaddis bħalma kien u jibqa' qaddis għal dejjem. Din hija l-kelma t'Alla u mhux il-kelma tiegħi. Jekk ma taqbilx miegħi toħodix miegħi ħuda mal-mulej. F'dan il-programm se naraw kif f'dan eżilju li issa ilu għaddej il-fuq minn 2730 sena wasal biex jintemm. U allura x'ħan iddiskutu fis-sensiela li ġejja, ħan iddiskutu x'wassal biex id-dar ta' Iżrael tiġi eżiljata. Ħan iddiskutu meta ġiet eżiljata. Illa li jekk inkunu nafu meta ġiet eżiljata, nistgħu nkunu nafu meta ħadd infetaħ triq biex jerġgħu jiġu lura. Kif nikkalkulaw li dan l-eżilju wasal fit-tmiemu? Illa li x'bekk dan il-programm li ħanamlu dan l-eżilju wasal fit-tmiemu, ma kif nikkalkulaw li wasal fit-tmiemu? U ħan iddiskutu wkoll xi avvenimenti oħra relatati mas-suġġett ma' tmiem tal-eżilju tad-dar ta' Iżrael. Meta qed ngħidu t-tmiem tal-eżilju tad-dar ta' Iżrael qed nitkellem fuq xi ħaġa li smajtuha ħafna drabi tiġi mitkellma minn fuq il-pulpti imma mhux b'dan il-mod li qed ngħidha jien. Prattikalment dak li qed ngħid jien l-eżilju wasal biex jintemm u Alla qed isejjaħ il-poplu tiegħu biex jerġa' jiġi lura għandu qed nitkellmu fuq għawmin spiritwali, dak li ħafna jsejħulu revival. Dak huwa revival illi n-nies jerġgħu iduru lejn Alla u għax iduru lejn Alla jaċċettaw il-Jaxua il-Messija bħala s-Sit u s-Salvatur tagħhom u issa x'aċċettaw li Jaxua huwa s-Sit u s-Salvatur tagħhom u li mietu li qam mill-mewt, allura issa jobdu il-kmandamenti ta' Alla. Dak huwa l-qam spiritwali li tajt li Kristjan imma tgħid il-kmandamenti t'Alla m'għadhomx jgħoddu. Li tajt il-liġi t'Alla x'il-kmandamenti, l-10 kmandamenti huma l-liġi t'Alla. Li tajt il-liġi t'Alla ma tixtieq talina aħna ma naqgħux taħt dik il-liġi, allura Alla ma jfisser xejn billi toqgħod tħabbat fuq sidrek u tajt li inti Kristjan ma tkun qed tagħmel xejn speċjali. U da ħanarawh f'daw il-programmi li ġejjin. Ħanoħduha naqra bil-mod nipprovaw ma naġlux għax kien hawn min qalilna speċi kultant naġlu b'dak li nkunu qed ngħidu. Imma rridkom tifhmu dak li aħna nkunu qegħdin ngħidu, għalhekk nirrepetu ċertu affarijiet. Irridu noqogħdu attenti ħalli nindunaw, ħalli narfu illi ġejja mewġa fuq id-dinja ta' għawmien spiritwali. Din il-mowġa qed isseħħ bil-mod il-mod, qed tibni il-momentum. Se jkun hemm żmien bħalma qedtilkom fil-programmi oħrajn, se jkun hemm żmien meta iż-żewġ xhieda, id-dar ta' Ġuda u d-dar ta' Iżrael, ikunu
qegħdin jevanġelizzaw mad-dinja kollha, jipprofetizzaw mad-dinja kollha, jippritkaw mad-dinja kollha u bil-messaġġ tad-dar ta' Ġuda u tad-dar ta' Iżrael ħafna huma dawk in-nies li se jersqu lejn Alla. S'issa qed naraw pulzjonijiet żgħar mad-dinja kollha qed jagħmlu qed jerġgħu lura lejn lejn, imma s'issa il-mewġa qed tibni il-momentum tagħha. U meta tasal biex tibni l-momentum tagħha din il-mowġa ħanibdu naraw affarijiet kbar, affarijiet spettakolari li qasista jkun ma temminx balla, imma bħalma qednilkom fil-programmi ta' iż-żewġ xhieda mhux talli mhux ħajkun min jemmen, talli ħajkun min jirrabja, jagħmel il-pon lejn mulej, jidajlu, hekk hemm miktub fil-ktieb tar-Revelazzjoni, jibda jidaj lil Alla u minħabba f'hekk hemm daw in-nies mid-dar ta' Ġuda, kemm mid-dar ta' Ġuda u kemm mid-dar ta' Iżrael, l-Antikrist flimkien bid-dinja waraħ joħorġu kontrihom, joqtluhom u l-kelma tgħid jerbħulhom. Imma dak ma jkunx ifisser illi huwa tmiem, aħna tmiem diġà nafu x'inhu għal min jaqra l-Bibja u nafu li daw in-nies aħna li nemmnu ser inkunu għal ħajja ta' dejjem mal-mulejn. Irridu nifhmu li ġejja mowġa ta' qawmien spiritwali, ħbib tiegħi, u biex nagħmlu dan irridu nibdew nifhmu bħalma daw in-nies li Alla qed isejħilhom u qed jarfu l-verità. Aħna li qed narfu l-verità, speċjalment aħna ta' Messjanik Malta, l-komunità Malta Messjanika, aħna bdejna nifhmu il-patrimonju Ebrajku li tlifna matul is-snin. Matul mijiet ta' snin, id-dinja tilfet il-patrimonju tagħha. Jiġifieri ħadd ma jaf minn fejn hu ġej, ħadd ma jaf li jista' jkun ġej mill-poplu Iżraelit. Kif tlifnieh dan tlifnieh minħabba it-tradizzjonijiet Kristjani Grego-Rumani illi daħlu u għadhom sallum jidħlu fil-fatt naraw knejjes li jsejħulhom Kristjani inkluża l-Knisja Kattolika illi jiċċelebraw festi li vvinta l-bniedem, imma is-seba' festi tal-mulej daw il-knejjes Kristjani speċjalment hawn Malta u ngħidha bir-responsabilità kollha, ħadd minnhom ma jiċċelebra il-festi tal-mulej. Is-seba' festi li Alla qalilna dawn huma festi tiegħi u wara li żommuhom minn ġenerazzjoni għall-oħra. Imma aħna rridu websu rasna, rridu nsabtu saqajna mal-art u ngħidu le dawk il-festi ma jgħoddux, issa jgħod San Valentinu, issa jgħod il-Milied, issa jgħod l-Easter, il-festi li ħoloq il-bniedem u mhux li Alla qalilna biex nżommu. Nagħmlulkom programmi fuq daw is-seba' festi ħalli tkunu tafu li huma wkoll imma tgħodux tistennew lilna ħbieb. Tgħodux tistennew lilna nagħlmukom. Iftħu l-kelma rawha u taraw. Illum hemm il-mezzi kollha tistgħu tfittxu fuq Google u ssibu dal-affarijiet. Bħalma dejjem qednilkom tbattlu minn dak il-ħafna li ġejtu mitmuma, neħħu dak il-qerq minn ġo fikom ħalli tkun tistgħu tintlgħu bil-verità. Bħalma diġà qed ngħidulkom ara, id-dinja insiet il-patrimonju Ebrajk tagħha, insiet minn fejn ġejja ħafna mill-popli, ħaqqas biss jafu. Ħaqqas biss jafu, il-poplu Ingliż ħaqqas biss jaf minn fejn ġej l-erq tiegħu li huwa interessanti ħafna u nagħmlulkom programmi fuq dan ukoll. Il-poplu Amerikan. Qed nitkellmu bħalissa fuq Manesse u Efraim, iż-żewġ titfal li kellu Ġuseppi ġewwa l-Eġittu. Fuq daw qed nitkellmu ħbib tiegħi. Imma daw waqqas biss jafu l-eruq ta' minn fejn ġejjin. Imma x-xogħol li qed isir bħalissa il-qawmien spiritwali li qed naraw isseħħ bil-mod permezz tal-Ispiritu Santu ħafna qed jisimgħu l-vuċi tal-mulej, ħafna qed iduru lejh, ħafna qed jarfu l-erq tal-patrimonju tagħhom minn fejn hu ġej u qed jerġgħu jduru lejn Alla ta' Abraham, ta' Isaac u ta' Ġakob. Mhux lejn Alla ta' Benichin, mhux lejn Alla ta' Kenneth Hagin, mhux lejn Alla ta' Joyce Meyer, lejn Alla ta' Abraham, ta' Isaac u ta' Ġakob. U bħalissa permezz ta' dak li qed jagħmel l-Ispiritu Santu qegħdin naraw mewġa ta' qawmien spiritwali madwar id-dinja kollha, inkluż hawn Malta ħbib tiegħi. Aħna l-komunità Messjanik Malta maħniex komunità li ddeċidejna illi infaqsu hekk. Huma grupp ta' nies illi l-mulej sejħinna u dinejda bil-qawwa bir-responsabilità kollha
il-mulej sejħilna il għaliex ma ridniex aktar nisimgħu twemmin ta' erq, twemmin ta' teatrini u shows minn fuq il-pulpti, imma irridna nisimgħu il-kelma tiegħu pura u nimxu ma' dak li jgħid u mhux ma' dak li jgħid il-bniedem. U dan huwa meqjus bħala l-akbar mowġa ta' għawmien spiritwali fid-dinja. Qed naraw gruppi ġo ħafna pajjiżi, gruppi żgħar ftit u qed jisimgħu il-vuċi tal-mulej. U din hija profezija illi qed isseħħ illum illi Alla tal Eżekjel. Jekk intom taraw pereżempju Eżekjel kapitlu 37 vers 3, Eżekjel jgħid hekk: u l-mulej qalli, o bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja? U x'qed naraw hawnhekk? Qed naraw il-mulej lill-Eżekjel urieħ ħafna Adam, koċċ Adam, niexef mingħajr laħam u qed jistaqsih. Qallu, inti taħseb li dal-Adam jista' jerġa' jieħu l-ħajja? U żgur m'għandix dubju li jista' jieħu l-ħajja u dak li qed jiġri bħalissa. Mad-dinja kollha dan l-Adam niexef qed jieħu l-ħajja, qed jerġa' jieħu l-forma, qed jerġa' jieħu s-sura. Il-ġisem ta' Kristu mejjed spiritwalment qed jerġa' jieħu l-ħajja u qiegħed iqum postijiet madwar id-dinja kollha. Malta inkluż bibtiegħi, aħna Malta qatt ma kienet barra mill-programm tal-Alla. Qed naraw li l-Ispirtu Santu bħalissa qiegħed jonfoħ fuq dal-Adam niexef u dal-Adam qed jerġa' jieħu l-ħajja, qed jerġa' jintela bil-laħam. Qed naraw profezija li qed tiġri fi żmienna. Illa x'ikkomplu taqraw Eżekjel 37 il-mulej jgħidlu lill-Eżekjel. Jgħidlu profetizza fuqu jieħu l-ħajja u hekk għamel Eżekjel. U l-mument li profetizza fuqu dal-Adam beda jieħu l-ħajja. Dik hija profezija ta' x'qed jiġri llum permezz tax-xogħol tal-Ispirtu Santu. Aħna parti minn profezija u ħafna biss jafu. Ħafna jasbu li l-Bibja huwa xi ktieb antik, ktieb li ma joċċallum, mentri hemm profeziji ta' eluf ta' snin ilu illi qed jitkellmu fuq x'qed jiġri llum fid-dinja. Dan l-Adam niexef qed jieħu l-ħajja ħbib tiegħi. Ħafna hekk imsejħa Kristjani tant għandhom għajnejhom u widnejhom magħluqin li la jridu jaraw u laqqas jisimgħu bix-xogħol li qed jagħmel l-Ispirtu Santu. Issa jew minnhom huwa omja u torox, jew nkellhom ma supervi u ma jridux jaraw il-verità, alla volja jisimgħuha, alla volja jarawha, ma jridux jaċċettawha. Ma jridux jaċċettaw li hemm qawmien spiritwali mad-dinja kollha, għaliex għax jasbu li huma l-qawmien spiritwali, għax issa skoprow il-Ġesu. Imma billi tiskopri l-Ġesu u taqafhem, mhuwiex qawmien spiritwali, qawmien spiritwali bħalma ħanaraw fir-rakkonti tal-Bibja huwa meta nduru biex inqimu lill-Alla ta' Abraham, Iżak u Ġakob bħalma kienu jadoraw Abraham, Iżak u Ġakob. Jekk int qed tadura l-Alla kif tgħidlek il-Knisja tiegħek, allura inti qed tadura l-Alla kif jgħidlek il-bniedem u mhux kif qed jgħidlek Alla. Ilmi il-Knisja. U qed naraw għal darb'oħra komunitajiet reliġjużi qed isibu problema sabiex jaraw, sabiex jinterpretaw u anke biex jifhmu dak li qed jagħmel l-Ispirtu Santu bħalissa. Ma jistgħux jifhmu li hawn nies li qed jiskopru li Jaxua bħala Situ s-Salvatur tagħhom u jduru biex jimxu mal-liġi tal-Alla, ma jistgħux jifhmuha u ma jgħidu li issa la sibt il-Kristu għandek kollox aqafhem. U ma jistgħux jaraw il-biċċa l-oħra tal-istorja. L-istorja tkompli ma taqafx hemm, ma tgħidlekx emmen f'Jaxua u qafhem, imma għax temmen f'Jaxua inti tibda timxi mal-istruzzjonijiet, inti tibda timxi mal-liġi ta' Alla. L-istess qed jiġri bħalma ġara 2000 sen ilu. 2000 sen ilu meta kien hemm il-qawmien spiritwali ta' Pentekoste. Ħadd ma kien qed jistennieh. Min qatt basar li kien se jiġri dak li ġara f'Pentekoste? Meta l-Apostli ntlow bl-Ispirtu Santu u naqraw l-istejjel li kienu qed jiġru minn dakinhar li ntlow bl-Ispirtu Santu, kemm nistgħu ħajjithom il-mulej. Imma illum meta naraw l-istess ħaġa maħniex naċċettawha.
U ħanitkellmu fuq x'ġara f'Pentekoste huwa importanti għax għalhekk in-nies mhux qed jaċċettaw għax huma mqarqa u m'għandhomx il-verità kollha. Meta jkollhom il-verità kollha, forsi jalla aħna hekk nitolbu li dawn in-nies jaraw bajnejhom, jisimgħu b'widnejhom u jemmnu b'qalbhom dak kollu li aħna dejjem qed ngħidu. Illi inti li temmen f'Jaxua ma tistax tiqafhem imma x'temmen f'Jaxua tittemmen f'Alla ta' Abraham, Iżak u Ġakob u tittadorah bħalma Abraham, Iżak u Ġakob kienu jadoraw lill-Alla tagħhom. Għaliex għandna naħsbu li tkun xi ħaġa differenti illum minn dakinhar? Illa għaliex bil-fors le kif tgħidilna l-Knisja tagħna r-revival, illa għaliex ir-revival għandna stampa ċara fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kif isir revival. Revival ma jsirx għax xi ħadd jaqbes u jwerzaq quddiemek u inti tibda temmen f'Jaxua. Hemm is-sinjali, hemm il-mirakli, hemm nies li verament idur lejn Alla u ħanaraw xiġifieri ta' iddur lejn Alla għax dan hu l-iskop. Dan hu l-iskop għalfejn Alla qasam il-poplu tiegħu, iż-żewġ tribujiet in-naħa t'isfel u l-10 tribujiet in-naħa ta' fuq. Għaliex? Għax l-10 tribujiet tan-naħa ta' fuq għalkemm kienu jemmnu fih imma kienu jadurawh bil-mod tagħhom, bil-mod pagan u Alla qatt ma dak. Alla qed jgħid isma' jien Alla għandi l-istandard tiegħi, hemm il-kundizzjonijiet tiegħi, hemm il-liġi tiegħi, ma bik tridu timxu. U allura naħsbu aħna li suppost ikun xi ħaġa differenti minn kif kien fl-Atti tal-Apostli. Ix-xogħol li qed jagħmel l-Ispiritu Santu huwa twelid mill-ġdid ta' nies li qed jerġgħu jduru biex jobdu l-kmandamenti tal-Alla. Dak huwa it-twelid mill-ġdid. X'jiġifieri twelid mill-ġdid? Twelid mill-ġdid jiġifieri inti kont għex ħajja ħażina, ma kontx temmen f'Jaxua, ma kellek l-ebda liġi kont tagħmel li trid taħseb li inti l-bully u taħseb li ħadd ma jistalik, imma issa f'daqqa waħda rajt il-verità u għax rajt il-verità aċċettajt li Jaxua huwa s-sit u s-Salvator tiegħek bekk inti salvat b'dak li Jaxua għamel għalina fuq is-salib. Imma għax Jaxua miet għalik inti lest issa li tobdi u timxi mhux fuq dak li trid int, mhux fuq dak li taħseb int, imma fuq dak li qed jgħidlek Alla fil-kelma tiegħu. Jiġifieri qed ngħidu il-kmandamenti, dawk il-famużi 10 kmandamenti. Fuq dawk qed nitkellmu, illa għaliex għax ħafna jgħidu li llum aħna m'għadniex taħt il-liġi ma tix tottalina, meta jċedu biċċa u jgħidu għad hemm il-kmandamenti jgħidu ma hemm 9 u mhux 10 u ħafna minn dan il-lob. Kif qed ngħidu, meta n-nies jitwildu mill-ġdid naraw li iduru lejn Alla u jobdu l-kmandamenti tiegħu, it-Tora. U dan huwa l-istess bħalma ġara f'Pentekoste. F'Pentekoste nies li kienu ma jafux b'Jaxua bdew jemmnu fih. Waqt li fl-istess ħin xorta baqgħu jimxu wara l-kmandamenti mhux għax jemmnu f'Jaxua issa allura ma issa ma bżonn il-kmandamenti għax dak miet għalina u meta mmutu ħammuru ħdejn Alla. Le, araw Pawlu id-diskors ta' bej Pawlu u d-disċipli meta ġie lura u kelmuh fl-Atti kapitlu 21. Jekk immorru f'Atti kapitlu 21 vers 20 naraw dan id-diskors. Meta semgħu dan bdew ifaħru lil Alla. Imbagħad qalulu id-disċipli lil Pawlu qiegħed tara ħin kemm eluf ta' Lut emmnu u dawn kollha għadhom imħeġġa għal-liġi, jiġifieri dawn issa f'daqqa waħda qed jemmnu f'Jaxua. Imma l-liġi tal-Alla ma telquhiex, xorta għadhom imħeġġa għal-liġi, jiġifieri l-kelma għadhom, jiġifieri kienu mħeġġa għal-liġi u ma telquhiex. Il-fatt li qed jemmnu f'Jaxua imma xorta għadhom imħeġġa għal-liġi. U dak huwa l-qawmi spiritwali, dak huwa l-revival. Mhux biss li temmen f'Jaxua. Fil-każ ta' daw, iva, fil-każ ta' daw kellhom il-liġi u ma kellhomx il-Jaxua. Mela l-qawmi spiritwali tagħhom kien illi issa f'dik il-liġi jaraw il-Jaxua u jemmnu fih. Imma l-liġi ma telquhiex baqgħu imħeġġa għaliha. U l-istess tiġi issir fid-dar ta' Iżrael. Id-dar ta' Iżrael li għandha lil Jaxua imma m'għandix il-liġi, apparti li taċċetta li Jaxua huwa s-sit u s-Salvatur tagħha issa tittażel li timxi fuq il-liġi ta' Alla il-Missier. Araw Pawlu fid-difiża tiegħu mal-Apostli x'qalhom.
Dana Pawlu meta kien qed jiġi akkużat, allura għax inti qed tmur tgħid lin-nies li issa m'għadniex taħt il-liġi ma tixtod bħalma ssir ħafna fil-knejjes pentekostali karizmatiċi. Ara x'qallhom Pawlu f'Fatti kapitlu 22 vers 3. Qallhom jiena Ludi twelidt f'Tarsu ta' Ċiliċja, imma trabbejt f'din il-belt f'riġlejn Gamaliel. U tħarriġt bir-reqqa fil-ħarsien tal-liġi ta' missirijietna. Jien mimli ħeġġa għal Alla kif ukoll intom il-koll illum. Qed jagħmel dikjarazzjoni Pawlu meta qed jgħid jiena trabbejt fil-ġrejn Gamaliel qed jgħidilhom jiena l-istudju tiegħi tat-Torah tal-liġi tal-Alla għamilta taħt l-aqwa għalliem tat-Torah. Uman, laqwa għallim uman, kien Gamaliel, kien meqjus bħala għallim kbir taħt Gamaliel, it-Torah rid titgħallimha bl-amment, rid tkun taf tgħidha bl-amment, mhux tiftaħ riktieb tfittex fejn hu taqra. Daqshekk kien stret Gamaliel u dak kien Pawlu. Taħsbu li Pawlu dik il-liġi remja il-moment li jaraf li Jaxua huwa s-Situ Salvatur tiegħu, żgur li le. Anzi il-kelma tgħidilna li mar għal 3 snin mar ġo d-desert jistudja biex jaraf il-Jaxua ġo l-liġi tal-Alla, imma l-liġi ma telaqix. Xorta baqa' jsegwiha, tant baqa' jsegwiha Pawlu meta jaraf il-Jaxua, illi meta kien hemm weda tan-Nażri u qalu isma' tittamel dil-weda inti biex torina issa li vera dak iżdom il-liġi, ma qallhomx il-liġi ma tixtor. Qallhom mela le, u ma għamilha, mhux tal-li jagħmelu tal-li ħallas biex ħadd ieħor jagħmilha x'ma jkollhomx flus. Din hija l-affarijiet li ħanitkellmu f'dan il-programm ħabib tiegħi. Din hija l-qawmien spiritwali illi nerġgħu nduru biex nobdu il-liġi ta' Alla, l-10 kmandamenti. X'qed naraw illum? Illum qed naraw kredenti nies li verament jemmnu verament in-nies li għandhom verament qalbhom għal Alla iddejqu. Ma jifirħux aktar ħarsu it-tradizzjonijiet u l-kmandamenti tal-bniedem, tradizzjonijiet vojta li jġibu ferħ għal ftit ħin, ferħ għal ftit ħin, għal ftit żmien, tgħaddi dik it-tradizzjoni, tgħaddi dik il-festa u nerġgħu nibdew bl-affarijiet tal-ħajja u nerġgħu nibdew nitlew bl-istress u bil-problemi u bid-diffikultajiet kollha. Għaliex għax qed jiffollowjaw tradizzjonijiet tal-bniedem u kmandamenti tal-bniedem. Imma min verament għandu qalbu għal mulej qiegħed joħroġ minn din il-ħakma. Din hija ħakma dawn huma nies li s'issa huma maħkuma taħt lid il-prostituta l-kbira dik li tinsab fil-ktieb tar-Revelazzjoni. U jekk inti tmur u tisma' l-istudji fil-knejjes evanġeliċi moderni llum jgħidulek li dik il-prostituta l-kbira hija l-Knisja Kattolika. U jiena ngħid għandhom raġun, imma f'dan il-każ din il-prostituta l-kbira hija il-prostituti. U dawn ħafna knejjes illi ħarġu minn ġol l-Knisja Kattolika u issa jissejħu b'ħafna sminijiet differenti hemm xi 40,000 denominazzjoni mad-dinja kollha, ma jgħidulkomx li huma uliet il-prostituta l-kbira u jekk inti wilt tal-prostituta, allura inti mhux il-prostituta l-oħra t-tifla tagħha. Ejja ħankomplu fuq il-programm tagħna. Allura x'qed naraw? Qed naraw nies illi iddejqu jgħixu f'daw it-tradizzjonijiet, iddejqu jiġu maħkuma minn kmandamenti tal-bniedem u verament qed ifittxu lil Alla. U għax verament fittxu lil Alla, Alla qed ittihom il-verità. U din hija profesija oħra. Għax aħna bħalma diġà tilkom naħsbu li l-Bibja huwa ktieb antik, ktieb mhux għallum. Iva l-Bibja hija ktieb għallum. Dak li miktub fit-Testament l-Antik kollu għadu jgħod, kollu mhux it-tajjeb biss, għax dallu żball li jsir fil-knejjes, dak li hu tajjeb noħduh minn ġol Testament l-Antik. Dak li ma joċċar widnejna, dak li ma jaqblinniex, dak nedullu isma' dak m'għadux jgħod. Ara x'qal Alla li jagħmel għal dawk illi verament ifittxu l-wiċċhom. Fit-tieni ktieb tal-Kronaki, kapitlu 7, vers 14. Jekk il-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi jumilja ruħu u jitlob u jfittex lil wiċċi u jerġgħu lura mit-triq il-ħażina, jiena nismagħhom mis-sema u naħfrilhom b'nobietom u nfejqilhom l-artom. Din hija weda li Alla għamel mal-poplu tiegħu, illa għaliex kien jaf li l-poplu tiegħu
se jiġi maqsum, il-poplu tiegħu se jiġi mferrex. Xi ħaġa li qal il-Mosè. Il-poplu kien jaf il-moment li kienu se jgħixu ħajja ta' adultera, ħajja li jadoraw l-Alla kif jasbu huma, jadoraw l-Alla permezz li jadoraw Alla oħra, pereżempju, Alla kien se jferrixhom mad-dinja kollha. U qallhom meta nferrixkom mad-dinja kollha, intom mbagħad ħadd tmorru titħammġu mal-ħmiġ tad-dinja. Din hija l-istess il-parabola tal-Eben il-ħali. Fil-fatt kif spiċċa l-Eben il-ħali jiekol mal-ħnieżel fil-maqjel. Dan huwa simboliżmu ta' dawn l-10 tribujiet li ġew inferxa mad-dinja kollha illi illum qed jitħaltu mal-pagani jieklu bħalma jieklu l-pagani għaliex għax ma jemnux li għad hemm il-liġi ta' laħam li hu nadif u laħam li hu maħmuġ u ma jistax jittikel. Jadoraw l-Alla fil-jum qaddis tal-ħadd, iżommu il-ħadd qaddis. Għax l-Alla tista' tadoraw tqimu kuljum, imma x'jagħmlu dan nies iżommu il-ħadd qaddis meta Alla qed jgħid isma' is-sibt huwa qaddis għaliex għax marru mad-dinja u tkaxkru magħha u qed jadoraw l-Alla b'mod fals. Imma Alla qed jgħidilna fit-tieni ktieb tal-Kronoki kapitlu 7 vers 14. Jekk il-poplu tiegħi li fuq issa jaħismi, ġifri jekk inti tgħid li int Kristjan, jekk inti Kristjan lest li tumilja ruħek u titlob u verament tfittex wiċċ Alla qed jgħid li jreġġak lura mit-triq il-ħażina tiegħek, jisimak mis-sema, jaħfillek dubietek u jfejjaqlek artek. Din hija wegħda li qed isseħħ illum qed naraw isseħħ fid-dinja fi gruppi ta' nies żgħar. Alla mhux qed isejjaħ knejjes ta' 10,000 ara ma taħsbux. Ara ma taħsbux. Alla jsejjaħ qiegħed popli biċċa minn hawn nies gruppi żgħar minn madwar id-dinja kollha. Li mbagħad se jużhom biex jagħmlu x-xogħol tiegħu mad-dinja kollha. L-art għax Alla qallhom infejqilkom artkom. L-art ma tistax tfiq jekk ma nimxux mal-liġi tal-Alla, mal-kmandamenti dak li qed jgħid Alla. Jekk iddawru wiċċkom lejja, jekk tibdew tobdu l-kmandamenti tiegħi bħalma kienu jobduhom Abraham, Iżak u Ġakob, jiena mbagħad infejqilkom artkom. Hemm skrittura oħra li Alla jedilna l-istess wegħda f'Ġeremija 33 vers 3 Alla jgħidilna hekk. Sejjaħli u jiena nwieġbek u ngħidlek bi ħwejjeġ kbar, ħwejjeġ mistura li inti ma toħlomhomx. Allum ħanifqu f'dan il-programm. Ħalli fil-programm li jmiss naraw x'inhuma l-affarijiet mistura li aħna ma nistgħux nifhmu. Illa li din hija xi ħaġa li titkellem fuq il-qasma tal-poplu tal-Alla u li jrid jerġa' jiġi lura. Ma dan ngħidulkom issa fil-programm li jmiss. Sakemm nerġa' nintaqgħu bħal dejjem infakkarkom sabiex tkunu bħal Berejani, fitxu, studjaw il-kelma tal-Alla. Qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem, imma qogħdu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bl-għajnuna ta' ħbieb u benefatturi tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru s-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.